Grazie di mana. U nixtieq ukoll infakkarkom li għandna wkoll ħafna regali li jintom ukoll tistgħu terbħu fosthom dawk ta' Chic Choice dikert l-Emporium it-Lussa u hemmhekk ukoll tistgħu terbħu wkoll dawk ir-regali. Okej? Ħanilqa' miegħa issa lil Disinjatur ħajjat ta' fuq ħafna bl-umorizmu tiegħu, Sinjuri, ħabib kbir tiegħi wkoll Ernest Camilleri. Kif inti? All right, issa, insomma, all right. Poġġi, poġġi, poġġi. Insomma, naf li għaddejt minn ħafna affarijiet u insomma, dil-aħħar tagħha tisma' affarijiet. Inhu minn hekk, minn hekk, minn hekk, minn hekk. Ksirt idejja. U għadni għaddej proċess forsi nfieq. Issa naraw, bil-motu. Rekk alla jrid. Issa naraw. Tħares il-qoddim, naf li naf kemm idejkom importanti għax inti tħadem ħafna bihom. Eżatt, l-ewwel waqfna minħabba l-COVID, issa waqbad waqft minħabba dejja. Imissa qegħdin fil-proċess li forsi m'għandhomux biex naraw sa jagħmlu. Issa naraw. U l inawguralek ejja. Ejja ħalli qajmlek naqra hekk il-mora. Eħ, problemi nagħmlu daqshekk orajt. Eh, dik xi ħaġa ma l-idejhom fik inti, għax issa nkabel ma bdejna. Jekk qed tisimgħu nixraq ftit għaliex. Kull meta nara lill-Ernest jien ma nafx għalfejn, se toħroġ naturali. Infaħ, nitħaq, immanku jivvintom. U għalhekk ukoll ħafna jkunu ridduk magħhom, għaliex persuna li ġġib l-umorizmu. Ma tistax tgħidha li tkun pożittiv. Le, le, fil-fatt semmejt għall-ewwel. Imma insomma, anke nixtieq ukoll nawguraw il-daw kollha fil-verità. Imma ħed taf tinstema b'mod differenti. Jiena nixtieq ħanidħol daqsxejn. Għandek il-latte. Nisa kemm jidolġi. Ħudu, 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 xi ksaħ. Nilnaw ukoll l-imqare tux hekk. Eh, mqari. Alright, li għalet. Kemm ħallu jħalet stejja ta'. Biex nara. Ħaxnux. Le, le, daw għal ta' posta l-lum. Il-lum is-sib kun tista. Ismani, għax għet nisim aktar ta' idejk u għek. Emmissa ħjar. Nara ħjar ju. Noddom nista. Toddom tista. Għax inti taħdem ħafna bidej. Iġifieri dik importanti. Xaxa, għalle minija, imma għamemx taħmel u. Daffariet li jiġru. Eh, semmejna ta' t-tiġijiet, naf minn jaf kemaw bħalissa, ta' kamill l-libsa u dakke. Ma' semmawx penik, għax jafu li postpone s-sena d-dihla. Allora issa s-sena d-dihla għana l-għana. Din s-sena u s-sena d-dihla. Ekku, s-sena d-dihla. 2022, kien hemm. 2022. Minn postponijaw sa 2022, ġifieri. Naraw, issa hija u jiġu kollha f'xulxin, u mbagħad jien narġa' nidħol kwarantina naħdem. Ejja, jiena smaj kollha kellha t-tiġijiet jien noħu gost niġi guest miegħek. Ejja, ejja. Gestu minn dażek. Mela, gest. Tejn ukoll fix-xogħol. Għandek ta' meta kont żgħir. Eħe, zaħir, kem? Emmara. O, kuċlu. Kem min, hello. Bota. Vera, n-temek dak il-wit ċek ta. Tinsemmu t-tġijiet, ħallin qasmi l-kom xaħġa. Mela, sani hu jinnista. Mela, wara. Tawa, tijom il-daw. Tijom, għaxa u Natalia. Għaxa u residenti. U Natalia, t-eret. Ħanibdom il-Natalia. Thank you, taxmun. Grazie, Ronald, ta. Tal-littina li kalkul, ħattu għanka l-kru, taġ veri d-dew xe. Zan? Inti konti modella, ma' u kol. Dejt kbir imma, dejta ta'. Kbir kem? 30. Ġiviri kolla kienu wizar minni. U kont mort nara fashion show, dal-bra ħbib tiegħi. Kif? Kif ġonna? U għedin hemm u għalli għaliex ma toqgħodlu l-nistħina. U provajt u ġobni x-xogħol kien. U kont immodella kif? X'tip ta' tal-immodella? Modelling tal-agency kien ħafna aġentiji qabel, tasu ħafna ġifieri. Għandna xi ritratti wkoll issa narahom. Wkoll sibtu. Timmodella hija xi ovvju modella kien. U bagħad ovvjament li kont ikun ma' ħbieb tieħu pjaċiru. Kumpanija, imma ma kontx tieħu da li intħa terbaħ, kont tieħu kumpanija li tkun Kontu ħada inti bħala. Eżatt. Ammara, ħara peres, ara u naqrata. Ara u naqrata, jidu li intom zim modella, wa jidu li naqrata. Hello kif għaddejt li. X-modella, ozmin, hello kif għallejt li, xaħt li. Kif għaddejt li. Kem kelle kemme? Mek kelli xiterti, terti tu, għem diġa. Mazza, ekont. Eħe, tara. Mazza ta' vera. U għajadek ta'. Eħe, tara. Mbarra zmin. Nistaħalli għal-affarijiet li jistgħu jinqalgħu ma' żmienu. Mhux problema. Iżma żgur ma stajtx ma nsellimx il-memorja tal-mami li kienet tarana u kienet tuħu gost anke kull darba li tidher. Illi għalik kienet jibsa waħda jibsa fil-verità. Għaliex kumjak il-ħin kollu. Magħha u hekk u missieri kien mitżgħir allura jien ħadd il-wol
ta' missiri, allura jien kollu miegħi, kienet tiġi ħanut u hekk inħorġu, anke inħorġu flimkien ma' ħbibti għax kienet vera kienet hemmhekk ftit qabel ma waqgħet għax imbagħad waqgħet u minn dikinhar baqgħet sejra lura ġifieri u fil-birthday tiegħi waqgħet. Birthday tiegħi jiena spiċċajt l-isptar u ħriġ f'nofs il-lej. Dak kien il-birthday sabiħ. Imbagħad baqgħet sejra lura ġu minn dikinhar ma ġitx lura f'posta. Forse ma kienx birthday sabiħ, imma żgur li nista' nikkonferma ħin, ikkonfermaw ħbib viċin tiegħek li jafuk ħafna. Kont għalija persuna mhux għax fwiċċu dedikat 100%. Ma stajx nagħmel mod ieħor li spiċċat hemmhekk, fimt? Ġifieri ma kellix. Li għamilt kollox li stajt tagħmel, dak huwa xi ħaġa li ltik. Kollox. Itik sostenne. Iwa, ibsa il għaliex meta tkun persuna mbagħad tħallik hekk xi mhum. Ibsa titta tibda mill-bidu. U dejjem, u dejjem, ma kienx mara kemm kellha żmien, ma kienx mara li tiskrupla jew hekk. Ferħana maħna, ġifiri kna u d-ċajta, u għek għatu panna ġifiri, d-ċajta maħna u koll, għaxi kienet babli u koll panna. Ekku, ekku, niftakarajn. Mela. Imma sabiħ li nħarsu l-qoddim. Ejju. Zgur li persuna illi għek nassoċu għamijak u ġon bandi li kemm il-darba u koll kont kun fil-programmi tijaw, għamillek ċajt, għamillu ċajt. Għamillu uħra, samillu. Nżellu għalih u għed mill Bil-akbar ħbib. Naħbib il-93, jina u ġon. U millu xorġet ta' mitlu ċajta oħra li ġaddit fuqu. Kina kien fiżel ħafna, ma bil-verità. Naf kemm intom manka titkellmu kemm. Le, ħafna, ħbib sabtu. Jak kollok xi ħaġa kif titfa' post mill-ewwel ħajkun l-ewwel wieħed li anka l-mami tiegħi kienu mur jaraw spiss ħafna. Kienu ħobba ħafna wkoll. Kemm importanti li jkollok bibri kunu sinċiri u ġenwini fil-verità. Mhux kemm ikollok. Le, il-ftit ħajja jkollok ftit ukunu tajbin milli jkollok ħafna u ma jkollok support kbir ħafna. John support għana ħafna ħafna l kem fi żmien li mitet il-mami tiegħu kienet għadu kemm kien mitet daddi tiegħu ġifieri. Niftakar. Flimkien l-istess. Unsellu għal Claudette ukoll. Claudette u Samira wkoll. Samira u l-familja kollha. Għan il-għabu l-loba maġozmar l-ewel fejn għan għaraw kif inti xista d-dejtaj dafna fejt, imma il-memoria għada jemma dek tiftakar. Ħbat naqra u ċiz, għasa ma nafxa għittil fiċħafna. Ma nafxa, għan għabu dil-sfida. U għanki l-lingwa taljana, kif inti fit-taljana? Tajjeb, mela. Jien ħallek il-tomid bil-Ingliż ta' dawn il-Olympus Greek yogurts, inti trid tajdhom li f'dilor d-nima bit-taljana. Tajjeb, mela ħanibdew. L-ewwel waħda hija cherry, blueberry, blueberry, cherry, peach. Issa ġejgi kwit tiegħi. Cherry, x'inhi cherry? Cherry. Bit-Taljan ma tantx ħafna nafta, eh? Baħjalli. Mela jdom li bl-Ingliż. Wara xurxin, tajjeb ħanibdew, ħanittestjaw il-memorja, ħanċedu ilu. U inti. U le saħat biex kinni jek. Mela bl-Ingliż, ejja mela. Li peska pesce u ħat ħaddaw wara, eh? Mela cherry, blueberry, blueberry, cherry, peach. Ekkux qed tgħidhom li bl-Ingliż. Ejdhom li bl-Ingliż ja wara xurxin. Jien qiegħed tajjeb. Mela. Arġa' jdhom li. Mela, jiena ħana jidom l-ok, wara xaxxin, jidom l-ok bil-Taljan. Or, le bl-Inglis. Bl-Inglis, ħana mlu bl-Inglis, jek nafri. Mela, ħana jidom wara xaxxin bl-Inglis. Inti titta jidom l-ok wara xaxxin bl-Inglis. Ġifiri, kem tiftakar wara xaxxin. Vera faċli, għamil tijelek. Mela, Olympus Greek yogurt cherry. Blueberry. Blueberry, cherry, peach. Cherry, blueberry, blueberry, cherry, u peach. Bravo! Bravo! Aqbad, aqbad di, kara ħaqqa, sa' kem tiftakar ħan nilabu l-loba ġiljew għat u għanna lil Pauline. Hello, Pauline. Tantiħor, Pauline. Mela, nibdew? Mela, tittamil il-paletto, right? All right, ġiljew għat.
jewqat. Attenta x'ik tagħmel ħażin. Inti tbagħti, tlaqna. Ġili jomejt bla ħwejjeġ. Sorry? Ġili jomejt bla ħwejjeġ. Qatt. Ħadd għalik għal xi ħaġa li qallek Mario Coleiro. Illallu, tajba. Imma jiena ma ngħidlux noħadd għalik għax jiena ġan nirrispondi ħlura ġifieri skum sara. Le, ta. Għax daw buddies kbar u nafu. Ġibek ħaj jgħidli xi ħaġa nirrispondi mill-ewwel. Ġili kdibt lill-partner? No, ta. M'għandix jien partner li. Meta kell. Ġili ħbat bil-karozza? Tiċċajta. Ġili ħraqt l-ikel meta kellek in-nies għall-ikel. Sorry? Sorry, ġili ħraqt l-ikel meta kellek in-nies għall-ikel. Ifhem, jiena issa bdejt insajjar ta' xi ħaġa. Għadu mux għaf insajjar, issa bdejt insajjar xi ħaġa, għaw biex insajjar xi ħaġa bil-mobile, jċempluli, jgħidulu ek u ek u ek. Ew, ta' minnom dak il-kollan toħti, allura speċi. Issa bdejt insajjar. Issa bdejt insajjar. U għat maħraqtu li kess issa. Le, ta' sissa. Xem me kollox paswara li għu. Ta' bil-microwave. Ġiri dennis il-ħwejjeġ? Dennis le. Ma nimmaġinax. Ah, le, għat. Ma nimmaġinax. Ma laħħaċ l-esti li b-satatiċ. Le, ta' mela, le, għat, għat. Għamilt operazzjoni. Tnej, ġili mela. Ġili. Taqt momenti serje ħafna. Dik nista' ngħidha jiena hi. Anka funeral. Għax għadu għamil il-lis. Anka funeral. Imma mhux għax li tjien. Ma kif tiġi xi kultant. Imma kombinazzjoni kien hemm persuna ħdejja. U kien hemm wieħed qawwi. U da qiegħed tarkub teħek. U jiena l-dija tilla raxxib ki da qalt li fejn tilla le mhux xogħol qal żied. U tim fuqat li titħaq tajjat. Ma tifhem. Uriġna barra mill-Knisja. Imma dak diskors li tajt. Imma jbiss minna sant li ħatajjat daqshekk. Tittajjat ili kien. Ja titwerża hekk. Ħajta kbir. Uriġna niġru barra. Ejn bat għat-saqsibtom għattilom t-tulla skużani ġara ekku ek. Xorti, għajbe kun s-sabta ħataja d-daqse għdi. Bafxek fadallek xiktar għal-għalli. Fadalli, l-ħajja. Għamel l-ħartni. Għarri, t-ġri bżajt ħafna? Bżajt? Iva. U ġri bat messaċ li mux suppost bat li persona zbaljata. Ċiċajta. Ġi, semmi li di malaj. Minna ma nsemmu l-min. Kif? ħaġa fuq xaħati u kif ġara? Xi waħda li tiftakar hija. Forsi ma tiftakar imma. Tagħmilha. Eħe, ġieli, hemm waħda ta' milli għandha vizzju. U tgħidli ma sa ngħidlux taf li. U dal-vizzju battu li xi ħadd. U kienet tiġi minna. U għandli vera tagħmel dik. Baċċi anzi ġitni naqra warda. Dak huwa Ernest, ħalli tikirrigali, grazzi għal Fiorucci, grazzi għal Dillis House of Candy, Nes Cafe, 7 Days, grazzi l-My Essentials.mt għandu kol ħempe proti ta' sbuħija, lil Taxmun, l-lum Anna l-imqaret, u li kell insomma grazzi l-Romano Kassar, Beauty Team, Aqua Sant'Anna u grazzi l-Lotion Beauty Spa and Academy. Kaj kolli niqafaw. Itir mi għak li. Eżatt, jien. Għadni xop il-kafe. Kuda xħaj jiksaħlek vera mill-ewwella. Għasaqt jemmelek il-kafe. Grazzi. Naw għalek ħafna affarij żbieħ. Bilu għamelek. X'għandek il-mustaċċi. Għankum għakom dal-waqt. Għankum għakom dal-waqt. F'għaw maħna. Il-ħxuna zejda tista' tiġi